Il-kunċert tal-ewwel tas-sena dalwaqt reġa' magħna, iżda din is-sena b'differenza kif dan ser isir lejlet l-ewwel tas-sena u hemm xi tibdiliet fir-repertorju tad-diski sabiex dawn ikunu jolqtu aktar il-widna ta' kulħadd. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet is-sibt wara nofsinhar fil-Palazz tal-President f'San Anton. Il-kunċert ta' din is-sena dejjem taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta, l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali u l-Kunsill tal-Arti ħolqu kunċert ġdid li spjegatu l-kellim tal-Orkestra Nazzjonali. Fis-snin li għaddew l-Orkestra Filarmonika kienet iddoq fil-kunċert tal-Epifanija, il-kunċert tal-President tal-jum l-ewwel tas-sena. Però dis-sena ħriġna b'kunċett ġdid għax xtaqna illi dan il-kunċert ikun marbut maċ-ċelebrazzjonijiet tal-lejliet tal-ewwel tas-sena. U żmien meta nies iktar ħajkunu qegħdin barra joħorġu u allura jekk huma għandhom dik l-okkażjoni illi ħarġu ħajjiġu jisimgħu kunċert ta' mużika klassika u mbagħad ikunu jistgħu jkomplu biċ-ċelebrazzjonijiet. Id-direttur mużikali ta' dan il-kunċert ser ikun il-Grik Dionysis Gramenos, direttur ta' fama internazzjonali li dderieġa fost oħrajn il-Vienna Youth Orchestra. Takkumpanjah ser ikun hemm is-solista Maltija iż-żagħżugħa Nikola Sajt. Ħossni vera eċitata biex inkanta l-ewwel nett quddiem il-President f'serata vera speċjali, New Year's Eve, u mal-Orkestra Nazzjonali l-ewwel darba li ħajkolli kunċert tiegħi magħhom u nisra li n-nies vera jieħdu gost għax għandna programm vera sabiħ. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka ħeġġet il-Maltin u l-Awċin imorru għal kunċert f'dar il-Mediterran biex jattendu u jisimgħu l-aqwa mużika fil-waqt li jgħinu l-Malta Community Chest Fund.